Aktar minn nofs il-Maltin li għandhom il-fuq minn 65 sena ħaddu t-tieni booster tal-vaċċin kontra l-COVID-19. Il-medja Ewropea fl-istess faxxa ta' età hija bi 12%, jiġifieri 38% inqas mir-rata f'Malta. Dan qalet is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci f'intervista ma' One News. Hija appellat sabiex dawk li għandhom aktar minn 65 sena jaċċettaw l-istedina u jieħdu t-tieni doża tal-booster. Hija spjegat li bħalissa s-sitwazzjoni tal-pandemija f'Malta hija waħda kalma minkejja n-numru ta' infezzjonijiet fil-komunità. Dan huwa l-każ minħabba l-immunità li ġab miegħu il-vaċċin u bekk biss il-Maltin u l-Awċin jistgħu jkomplu għaddejjin bil-ħajja tagħhom b'anqas biża'. Hija stqarret li kieku ma kinux it-tilqima u l-booster is-sitwazzjoni bħalissa kienet tkun ferm differenti. Qegħdin naraw li n-nies qegħdin ikunu protetti minn sitwazzjonijiet fejn meta jkun persuna pożittiv ikollu inqas ċans li jkollu komplikazzjonijiet, inqas ċans li jkollu bżonn jidħol l-isptar u qegħdin naraw inqas imwiet meta tħares lejn ir-rata li għandna fil-komunità. Infatti jekk tqabbel meta aħna ma kellniex il-vaċċin naraw li fl-isptar kieku bħalissa b'dir-rata li għandna fil-komunità kieku jkollna ħafna iktar każijiet li qegħdin ikollhom jidħlu l-isptar. Il-Professur Gauci fakret ukoll fi studju li sar mill-Laqda Dinjija tas-Saħħa li sab li l-vaċċin evita ma' 800 mewta f'pajjiżna. Minkejja dan il-persuni vulnerabbli xorta waħda għandhom jaraw li jżommu l-immunità tagħhom saħħitha kontra l-COVID-19. Aħna nafu li l-immunità li tagħti l-vaċċin u l-protezzjoni li tagħti l-vaċċin wara ftit xhur tibda tonqos. U għalhekk huwa importanti li f'dan il-grupp ta' nies ta' il-fuq minn 60 sena għandhom issa jieħdu t-tieni booster. Bħalissa kull min qed jirċievi stedina biex jieħu t-tieni doża tal-booster jista' jagħmel dan billi jżomm l-appuntament li jingħatalu mill-istedina. Jekk dan mhuwiex possibbli jew wieħed li għandu aktar minn 65 sena għadu ma rċevix dan l-appuntament, jista' jċempel fuq 145 u jsirlu l-appuntament. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika appellat lil pubbliku sabiex bħalma kopera waqt l-art tal-pandemija ikompli jagħmel hekk sabiex il-ħajja tal-Maltin u l-Awċin kollha tkompli mixja lejn in-normalità. L-evidenza hija ċara ħafna li l-booster qiegħda tkompli tevita l-komplikazzjonijiet, qiegħda tkompli tevita n-nies li jitlu mill-isptarijiet u anke qiegħda tnaqqas miċ-chances li persuna jkun jitlef ħajtu minħabba il-COVID.